Fl-aħħar ta' dan ix-xahar, propju fi ftit tal-jiem oħra, il-ġiribin se jkunu qed jilqgħu fosthom patrun ieħor din id-darba lil San Dominku. Fost it-tħejjiet li kienu għaddejjin u li One News kien preżenti għalihom, tkellimna ma' Paul Farrugia, segretarju tal-festa fi ħdan l-Aqda Filarmonika Prince of Wales Zone fil-Birgu, fejn magħna qasam se jkun qed jisseħħ fil-jiem li ġejjin. Aktar minn hekk, spjega kif il-ħamis filgħaxija fit-tieni jum ta' tridu se tkun qed tirritorna lura t-tradizzjoni li ilha ma ssir għal madwar 90 sena. Tal-żmien twil sħaħ peress li ħabba gwerra ħabba affarijiet oħra ma baqgħetx isir ma kien isir xejn, u mbagħad xi 30 sena ilu rġajna introduċejna il-kanolla tal-pjazza San Dominku fuqha, però mhux bil-Marċ, u issa ddeċidejna dis-sena huwa xieraq li jerġa' jiġi f'postu u jerġa' jsir kollox kif kien isir 90 sena ilu. U tagħna wkoll toma tax se jiġri fl-aħħar jum ta' tridu. Għada konna l-marċ tradizzjonali tal-ġimgħa, huwa l-marċ il-kbir tagħna pratikament aħna dan huwa l-ikbar marċ tagħna ilu jsir mill-1890. Kif qed ngħidu jittella San Dominku tal-ġimgħa fuq il-kanolla darba fil-gażin tagħna mhux fil-pjazza, dan jitla tradizzjonalment ngħidulu aħna bil-boma li tiġri din ġol Birgu biss, hija xi ħaġa li kburin biha, hija xi ħaġa spettakolari, jiġifieri dan jitla l-ħabta ta' nofs il-lejl. Fl-aħħar nett, Farrugia qasam magħna xi jfisser San Dominku għalih. Għalija jfisser ħajti u għal ħafna, jiġifieri bħali. Ifisser ħidma, ħafna xogħol matul is-sena, però li nagħmluh bil-qalb u b'determinazzjoni kbira. Kif qed ngħidlek hawnhekk hawn aħna partit żgħir, però kulħadd maqut u kulħadd jaħdem għal għan wieħed. Knisja, gażin festa, kulħadd jiġbed ħabel wieħed biex nagħmlu festa kif jixraq li missielna San Dominku.